Daħlu fi stadju avvanzat ix-xogħlijiet tal-proġett tal-bini mill-ġdid ta' triq il-Buqana, ir-rotta ewlenija li taqqat l-imtarfa mal-Mosta, l-Imġar u t-Tramuntana ta' Malta. Il-proġett jinkludi wkoll il-bini mill-ġdid tal-pont li jinsab taħt parti mit-triq u li jaqqat wit il-qlejja minn taħt l-imtarfa l-Mosta. Din l-istruttura mibnija b'ġebel tal-Franka u tal-Konkos imbniet fi żminijiet differenti meta saret it-triq fil-passat. Ix-xogħol kollu ta' twaqqiħu l-bini mill-ġdid tal-pont se jiġi ppjanat b'mod li triq il-Buqana ma tingħalaqx kompletament. Il-perit tal-proġett Corinne Dimek qalet li l-pont ġdid ser ikun 5 metri usa minn dak eżistenti. Il-bridge peress li kien maħsub u mibni f'diversi partijiet, issa ħajkun qed jinbidel f'wieħed iżjed omogenju, ġifier l-istruttura tiegħu ħadd tkun iżjed kontinwa mill-bidu sal-aħħar u dak li bħalissa jidher fin-nofs tal-bridge ħajsir fi spen waħda ngħidula u minn materjal wieħed, ġifieri ħajsir kompletament tal-konkos. Il-perit spjegat li waqt ix-xogħlijiet il-kuntrattur se jkun qed inaddaf ukoll is-sodda tal-wied minn fejn jgħaddi lil mafwit il-qlejja. Qalet li x-xogħol ser isir kollu taħt sorveljanza minn esperti ambjentali sabiex ma ssirx sara lill-ambjent. Permezz ta' dan il-proġett b'investiment ta' 3,600,000 euro se distiet korsi oħra l-vetturi mill-imtarfa lejn il-Mosta, l-Imġar u San Pawl il-Baħar, filwaqt li ser tinbena korsija ġdida għar-roti u l-mixi. Fi żjara li għamel One News fuq il-lant tax-xogħol stajna ninnotaw li x-xogħlijiet li bdew ix-xahar li għadda mexjin b'ritmu maġġel tant li triq mistennija titlesta s-sajf li ġej. Fejn qed jitlestu l-pedamenti għal korsiji l-ġodda tal-karozzi kif ukoll għall faċilitajiet taċ-ċiklisti, qed ukoll il-pedament irid jilqa' fuqu ħitan ġodda għall il-uħ tal-ġenb tat-triq dawk li nsibuhom bħala retaining walls, dawna huma magħmulin minn blokki tal-ġebel tal-Franka u miksijin b'ġebel tas-Sejjieħ. Il-perit Dimek spjegat li t-twessieħ ta' triq flimkien mal-bini mill-ġdid ta' roundabouts fiż-żewġ naħat ta' triq ser inaqsu il-ħin tal-ivvjaġġar b'36%. Hija spjegat ukoll li l-binja storika f'din it-triq mhix se tintmess iżda se tiġi restawrata u mibdula f'residenza fi proġett mis-sidien privati tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.